Il-Knisja twassal l-ewwel reazzjonijiet tagħha dwar ir-riżultat tar-referendum waqt il-programm Jaqblu jew ma jaqblux fuq Radio RTK. Matul dan il-programm spikkaw it-telefonati tas-semmija li akkużaw lill-Knisja li beżżat lill-elettorat. Iżda fi kliem Dun Anton Guder huwa ma jaqbilx ma' min jgħid hekk. Li tgħid li xi ħaġa huwa dnub, m'intix tbeżza. Tista' tgħidli li jien żbaljat li ngħid li huwa dnub, imma jekk huwa dnub m'iniex imbeżżek. Mistoqsi dwar id-dikjarazzjonijiet li jagħmel l-isqof ta' Għawdex, Dun Anton Guder iddefenda lil Monsinjur Mario Grech u qal li hu kienet jikkwota l-Evanġelu. Dwar it-talba r-riżenja tiegħu, Dun Anton Guder qal hekk. Jien m'għandix diffikultà nirriżenja, però aħna la napplikaw għal post ta' fejn inkunu, aħna fil-Knisja la napplikaw, la nitħabtu, la nirsistu u laqas nirriżenjaw. Jiena meta jrid l-isqof jgħidli grazzi ħafna ma nixtieqx iktar miegħi u ħannibagħtek x'imkien ieħor. Lil dawk li ma vvutawx, Dun Anton Guder sejħilhom irresponsabbli. Għalija huma nies irresponsabbli. Jiġifieri li fixxju daqshekk importanti għas-soċjetà għażlu ħaġa jew oħra. Waqt id-diskussjoni tqajmet ukoll l-apoloġija li ħarġet il-Kurja fl-10 tas-Sibt filgħaxija. Dun Anton Guder qal li kien il-ġurnalist li sejħilha hekk u li kieku l-Kurja ħarġet din l-apoloġija qabel kienet tikser il-liġi tax-xandir.